Kważi ġimgħa fil-kariga, il-kap nazzjonalista Alex Borg qal li għadu ma jafx eżatt kemm hu d-dejn multimiljonarju li għandu il-partit immexxi minnu. Daħareġ waqt intervista li kellu mal-ġurnalist Matthew Xwiereb fuq is-sit tal-aħbarijiet tal-Knisja Newsbook. Borg sansitra qal li għadu ma ltaqax mat-teżorir tal-Partit Nazzjonalista Veronika Pericikalaxxone li wkoll it-tifla tal-viċi kap tiegħu skontu għadu mara l-ebda dokument fejn għandu x'jaqsam mal-finanza tal-partit. Id-dejn tal-Partit Nazzjonalista, tista' tini figura ta' dan id-dejn għax inna nisimgħu figuri. Mela li jiena bħalissa viri kif li qegħdin naraw is-sitwazzjoni finanzjarja, ser niltaqa' mal-CFO tal-partit fil-ġurnat li ġejjin. Fl-istess intervista, Borg ġie mistoqsi dwar kemm ġiet tiswieħ il-kampanja elettorali personali bis-sar kap wara li qeleb lil Adrian Delija b'distak minimu ta' 44 vot. Iżda għal din il-mistoqsija evidentament skomdu, Borg mill-ġdid ma kienx jaf iwieġeb. Biex ngħid verità offhand ma nafx eżattament kemm ġiet tiswa. Imbagħad meta ġie ittrattat is-suġġett tal-finanzjament tal-partiti, il-kap nazzjonalista qal li One News ipprova jawweġ il-fatti dwar il-kumment li għadda hu stess lill-ġurnalista tat-Times l-4 nofsinhar. Malwan provaw jispinjaw li jiena rrid li l-poplu jħallsilna d-dejn. Dan anke ma kienx hemm dubju fil-kummenti tiegħu eżatt wara il-ġurament bħala kap tal-Oppożizzjoni. Fil-fatt Borg wieġeb hekk għall-mistoqsija tal-ġurnalista tat-Times. This morning we had an article by Richard Kakia Caruana said political parties should be banned from taking donations from big businesses and investors. Can the PN survive without big business donations? U għalhekk jiena anke waqt il-kampanja ta' kap tal-partit sħaqt fuq l-importanza ta' trasparenza u fuq l-importanza wkoll tal-finanzjarjament tal-partiti. Fil-fatt jiena ser nagħmel mezz li fl-ewwel diskussjonijiet fil-Parlament Malti jkunu propju fuq il-liġi tal-finanzjarjament tal-partiti li hemm diġà fil-Parlament.